X'l-aħjar ftitu spiss jew inkella ħafna imma mhux ta' spiss. Allura aħjar nagħmel nofsija għal mod tal-kelma 5 darbit fil-ġimgħa jew aħjar nagħmel satej imma darbtej fil-ġimgħa pereżempju. Din hija mistoqsija popolari ħafna li nisimgħu nisa, irġiel, tfal, kbar, kulħadd l-istess ħaġa ma x'l-aħjar nagħmel kif l-aħjar inqassam. U hemm ħafna metodi kif tħares lejha, ġifieri għal konvenjenza hemm min jgħid li isma' jekk ħa ninqala aħjar ninqala darba u nagħmel siegħa u nofs nagħmel satej milli noqgħod ninqala ta' spiss. U hemmhekk nista' nifhem 100%. Però għar-riżultati, tajjeb ir-riżultati mhux biss tal-mod inti kif tidher imma anke kif tħossok, sabu illi l-aħjar iva jkun illi nagħmlu l-exercise tagħna ftit u spiss. Jiġifieri kemm għall-ansjetà, għall-istress, kemm anke għall-moods tagħna sabu illi meta ħanitrenjaw ftit tal-ħin, però regolari ħafna ħajkun aħjar ukoll. Imma anka meta niġu biex niffurmaw ġisimna, il-fatt li aħna anka lil ġisimna tajnieh ċertu ċans biex jirkupra ħalli s-session ta' wara teġa tkun effettiva, jekk aħna nitrenjaw ftit naturalment erbaħna iktar ħin ta' recovery time ukoll. Issa, apparti minn hekk, da sabu kif ngħidu dejjem illi jekk aħna qed niffurmaw ġisimna, ġifieri qed inżidu l-muscle tone, dan ħajjin biex anka l-fat loss tagħna ikompli jitjieb. Jiġifieri, mhux ġast aħna ħankunu qed ngħinu mentalment u fiżikament lil moħħna kif qedna biex inkunu iktar kalmi u iktar tranquilli u biex il-mood tkun aħjar, imma għax ħanżigdu l-muscle tone, il-fat loss ħajibqa' jiżdied ukoll. Għal daqstant illum sorry tal-pawża għax inqata' li naqra wieħed mill-headphones. Mela, illum dal-messaġġ qed inwassal. Għal-għażla, l-ideali huwa illi nitrenjaw ftit u spiss miflok ħafna, però rari. Għax anka fejn tidħol ma nafx jiena, forsi intom ħatifhmuni wkoll. Jekk oġġett ħanibqa' nagħmlu għal tul ta' ħin, naturalment ħajsir boring, isu jkolli ġen biex nispiċċa. Minna ħal-oħra kien għamilt nofsija u dik il-nofsija għamilta sew isek bla marit ħadd il-benefiċċju tagħha għax la kellek ċans toqgħod tkewwes bil-mobile u la kellek ċans toqgħod pereżempju jien naf tgħid fuq dik u fuq l-oħra ma għamilt nofsija u tlaqt lem. Tajjeb kif tafu dejjem nissuġġerixxi ħafna illi training tagħna nagħmluh f'ambjent ta' grupp. Għax meta jkun hemm trainer, meta jkun hemm anke kollegi qed jitrenjaw miegħek, bla ma trid iktar ħa toqgħod attent u iktar ħa tagħmel l-almu tiegħek. U kif nafu tajjeb bl-almu tagħna naraw ir-riżultati. Tajjeb, have a great day u niltaqgħu ma'